Ma sejda ma kienx għaddu jafu l-imħabba tal-la. Illum jina u inti mux l-imħabba tal-la ma nafux, arafnija u tammar fina. Għax issa l-imħabba tal-la ġiet mitfuqa f'qalbna permess l-Ispirtu Santu Romani 5 vers 5. Amen. Dawnu ma l-komandamenti ta' Kristu. Mela li toqgħod iżżomm ġurnata? Jew ma tikolx is-Seychelles. Bħalma dejjem ngħidilkom jiena s-Seychelles ma nikolhomx inta ġewwa nikol. Ma che! Mi piace quell'espressione italiana. Alleluja. U bil-Malti. Aħna jew maħniex. Alleluja. Mela. Ħankopli. U jiena nitlob lill-missier u hu jagħtikom difensur ieħor. U dan ħajkun jisimha Marija ta' ċoqqa. Le. Marija tal-ġebla. Jon kella Marija tal-ħlas. Brothers and sisters, daw la fajtina ma tallamx għax mort il-Bible College u għamilt il-teologija u għamilt id-dottorat ta'. Dan taf xallemuli l-Ispirtu Santu mnaqa common sense. Jekk Kristu għad jgħidlek il-min ħajibatlek. U laqqas huwa Muhammad. Huwa l-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu mhux ġej, la ġej minn Mekka. La ġej minn Ġerusalem. La ġej mill-Amerika. La ġej minn Ruma. Għallek minn fejn ġej, għal ġej mis-sema. Minant il-missier. U għed ngħidha għax naf li għaw aħwa li nħobbuhom li jgħidu dak jirreferi għal Muhammad. Kif seta' meta qallu missier? Muhammad laqas jemmen li Alla huwa missier għax ma jemmenx li għandu jben. Read the book. Read the book. Aqra xtajt il-Bibja, mux jajdu ruxmata għallima u profeti folots. U jiena nitlob lill-missier. U mill-missier jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem, mhux għal 30 sena jew għal 100 sena, għal dejjem. Ma jistax ikun persuna go. Għal dawk li għalmu, kun rispett lejkom inħobkom li jgħidu dak Muhammad ma kienx għal dejjem. Muhammad kien għal 6 żmien. L-Ispirtu Santu huwa għal dejjem. Għax l-Ispirtu tal-Alla huwa omniprezenti kullimkien issa jaħlu u hemmu. This is common sense theology ta. This is not some big doctorate. Imma ħafna ma tfixklux fit-teoloġija, tfixklu f'naqalma. Fil-common sense fixklu. U l-Ispirtu tal-verità u d-dinja ma tistax tirċivih għax hija la taraħ u lanqas tarfu, id-dinja ma taraħx u ma tarfux. Kulħadd jgħid id-dinja, inti id-dinja. Inti id-dinja ma taraħx u ma tarfux. Meta jiena kont għad-dinja, kont fid-dinja u d-dinja kienet u jien kont miżgħud bid-dinja, ma kontx narfu l-Ispirtu Santu. Ma meta l-Kristu għetlu iva mulej tiegħi u għalla tiegħi u mlini bl-Ispirtu Santu. Bdejt naraħ. Bdejt narfu. Bdejt nisimgħu. Fejn taraħ l-Ispirtu Santu? Inti qallek kif ħataraħ. Inti qallek kif ħataraħ. Blima għajnejn tara l-Ispirtu. Diet ngħidha għal dawk li ta' biċċa Vanġelu. Tafu minnu ma dawk ta'
Biċċa Vangelu. Għax laqqas huma nofs. Biċċa. Ħankompli. Ma nħallikomx il-tema. Mela sena ħankompli. Il-spirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċivih għax hija la taraħ u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh. Tirrikonoxxuh ġifieri. Għaliex jammar ma'kom u huwa fikom. Il-Kristjaneżmu bibliku pur huwa dak il-poplu li huwa Alla l-unika poplu li Alla jammar fil-poplu tiegħu. I am possessed. Darba mort l-Indja u nħobb ngħidha din l-istorja. U naħseb inni ma ngħidha, ħadd isimgħu nisewwa. Ma darba mort l-Indja u l-Indja għandhom ħafna allat folots. U dali ħadni għand il-guru tiegħu iċċassa kif